Hello u merħba għal din is-sessjoni qasira li hija question and answer li fejn ħankun qegħdin niddiskutu x'inhu jiġri speċjalment minħabba is-sħana li għandna fuq il-gżejjer tagħna ovvjament. Mela, l-ewwel ħaġa nixtieq nirringrazzjakom l-ewwel ħaġa talli qegħdin tagħmlu subscribe jekk tkun m'għamiltu subscribe għamluha fuq il-YouTube channel tagħna. Napprezzaw ħafna bħalissa qegħdin fi żmien eċitanti ħafna u vera qegħdin nistennew minn ħin għal ieħor aħbarijiet sbieħ fejn jidħol il-YouTube. Barra minn hekk, grazzi wkoll lilkom li qegħdin isegwuna fuq il-programm ta' darba f'ġimgħa fuq il-Net Television, il-programm jismu Vale u tippreżenta Valerie Vella. Hello Valerie. Ħafna minnkom qegħdin isegwuna u qegħdin ukoll jibatunna kummenti, suġġerimenti, pariri u aħna ovvjament nirrispondukom meta jkollna ftit ħin li naħsbu sew kif nistgħu nirrispondukom. Mela, is-suġġett jew il-mistoqsija tal-lum. Ħafna qegħdin isaqsuni, imma qed nisboħ il-bib ta' barra kif tajli. Li qed jiġri hu li ż-żeba qed tispiċċali malajr. Mela, ejjew nibdew bl-istorja tal-bidu. Ġifieri, meta tkunu ħadd natfu il-bib tagħkom, tridu tnatfu sew, ittuh x'katlatura skont il-bżonn, jekk m'hemmx daqshekk bżonn kemm ittuh x'katlatura ħafifa, ma mbagħad jekk ikun hemm biċċiet pereżempju ta' verniċi u ta' żeba oħra li tkun qiegħda titqaxxar dik tridu tneħħuha ovvjament għax inkella meta tinxef dik titqaxxar u tqaxxarlek iż-żeba l-ġdida li tkun għadek kif għamilt. Issa, ħaġa oħra li hija importanti li żommu f'moħħkom hija li f'Malta it-temperaturi huma għoljin ħafna. Ma jfissirx li m'għandkomx għalfejn tisbaw, imma li jiġri huwa peress li l-bibien tagħna prinċipalment huma tal-injam, allura fis-sajf l-injam jinxef. Allura meta intom qegħdin tisbaw peress li ovvjament jekk qegħdin tisbaw bil-frenxik, il-frenxik hija water based, ħajjixrob ħafna iktar żeba. Id-differenza bejn Malta u pajjiżi oħrajn bħall-Ingilterra pereżempju li l-bibien ta' barra tagħhom mhumiex tal-injam, imma huma PVC jew UPVC. Alright, huwa qisu simili tal-alluminju. Allura ma jkollhomx problema li ż-żeba tinxtorob. Xi tridu tagħmlu? Mela, l-ewwel ħaġa li tridu tagħmlu hi li ma tisbawx fix-xemx jew fil-longa tax-xemx. Xi fisser dan? Meta intom qegħdin tisbaw fix-xemx, il-problema taż-żeba hija doppja. Waħda li kif tmissu l-pinsel mal-bib mhux ħajtikom ċans taħdmuha, allura jibqalkom il-marki tal-pinsel. U t-tieni waħda hi li jekk ikollok iż-żeba fix-xemx din tibda taqgħad. Allura tibda tiġi qisha bil-patches. Meta jiġri hekk, faċli ħafna, kull ma tridu tagħmlu naqri ilma fietel, ftit, tħawduh maż-żeba u ż-żeba terġa' tiġi tajba biex tinħadem. Importanti wkoll li nsibu il-ħin adattat, iż-żmien adattat. Ġifieri jekk qegħdin nitkellmu f'Awwissu, aħna qegħdin nitkellmu s-sajf tagħna qisu jibda ngħidu minn Mejju u nibqgħu nkarklu anke sa nofs Novembru b'ċertu tip ta' sħana. Allura importanti li nsibu ħinijiet partikolari fiex ħin nisbaw jekk aħna daqshekk għalina huwa importanti huwa urġenti. U barra minn hekk tajjeb li nippruvaw insibu x-xahar, pereżempju. L-aħħar ta' Settembru huwa ħafna aħjar mill-aħħar ta' Awwissu. Tajjeb ukoll infakkarkom li biż-żeba tal-frenxik li hija ż-żeba ir-range tal-alfresco li hija apposta għal bibien ta' barra, importanti li intom iżommu f'moħħkom li m'għandkomx bżonn tagħtu primer
u m'għandkomx ukoll għalfejn tagħtu sealer. Għax qegħdin kollha fil-bott. Ġifieri hemmhekk intom qegħdin tiffrankaw iktar flus għax m'għandkomx bżonn tixtru dawn l-affarijiet, anke biex tisbaw l-amara ta' ġewwa. Tajjeb ukoll li nfakkarkom li il-curing time tieħu madwar 15 u l-curing time kif dejjem ngħidilkom huwa dak il-perjodu ta' żmien fejn l-ilma ta' ġożżeba peress li hija water based jibda jevapora minn ġożżeba u ż-żeba tiġi b'saħħitha. Ġifieri tieħdu ħsieb li ma tolqtux il-bieb f'dawk il-15. Ġifieri tistgħu tużaw normali imma ma tagħtux ċertu daqqiet żejda. B'dak il-mod iż-żeba ma tinbarax għax tkun għadha ftit jew wisq delikata. Ma nafx jekk hemm mistoqsijiet oħrajn li tixtiequ li nirrispondikom fuqhom jekk jogħġobkom tistgħu tiktbu taħt dan il-video fi hemm comments u nirrispondikom lura jew b'risposta jew inkella b'video ieħor. Mela, saqsuni li tridu u jiena nirrispondikom fuq kollox it-tweġiba intilkom jien imma ftakru li l-mistoqsija hija oħti l-erf. Xi kultant ninsew li jekk insaqsu insiru nafu. L-aħħar ħaġa jew qabel tal-aħħar ħaġa daw li warajja huma parti mill-collections li qegħdin naħdmu aħna bħala Rescoli. Fuq din in-naħa għandi il-Monochrome Collection u fuq din naħa għandi sample tal-Hope Collection din kważi spiċċat, ġifieri ftit fadal. L-importanti li kif qegħdin taraw huma uniċi m'intomx ħataraw bħalhom imkien huma 3D, ġifieri mhumiex ċatti. U tajjeb ukoll li żommu f'moħħkom li dawn huma biċċiet artistiċi li bħalhom mhux ħaterġa' ssir replika. Ġifieri ħajkun hemm kollezzjonijiet oħrajn imma l-kollezzjonijiet l-oħrajn huma kollha differenti minn dawn it-tnejn li għamilna. Tajjeb? Mela, nerġa' nfakkarkom tal-aħħar tinsewx tagħmlu subscribe fuq dan iċ-channel u wkoll tikkummentawna taħt dan il-video biex aħna ovvjament tikkummentaw, tistaqsu u aħna nirrispondukom. Ibqgħu segwuna u grazzi ħafna tal-interess kbir li qegħdin turuna. Ciao ciao!